Tajjeb, fil-frattemp ma ħajsegwini fuq il-Bibja ħanaqraw minn Ġwanni 14 u nibdew minn vers 15, parti mid-diskors ta' Ġesu meta kien fil-kamra ta' fuq qed ikellem lid-dixxipli tiegħu propjament qabel ma ħa il-passjoni tiegħu. U jgħid lilna wkoll, jgħidilnek. Jekk tħobbuni se iżommu l-kmandamenti tiegħi. U jien se nirrikjesta lill-Missier u se jibgħatilkom paraklitu ieħor, wieħed biex ikun magħkom għal dejjem. ċoe l-Ispiritu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax la taraħ u lanqas tafu. Intom tafuh għax jibqa' magħkom u se jkun fikom. Min issa nħallikom bħall-orfni, niġi għandkom. Ftit ieħor d-dinja ma taranix iżjed, imma intom qed tarawni għax jien ngħix se tgħixu intom ukoll. F'dak il-jum intom se tkunu tafu li jien f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min għandu l-kmandamenti tiegħi u jżommhom dak li jħobbni. U min iħobbni se jinħabb minn missieri u jien se nħobbu u se nimmanifestalu lil innifsi. Amen. Nitolbu missiera smawiet. Rodulek ħajr tal-li inti ħarist lejn l-istat gravi li konna fih, ikkatenati bil-ħażen tagħna nfusna, il-sira tal-passjonijiet tagħna, pupazzi tax-xitan, nagħmlu r-rieda tiegħu imma fil-żmien imwaqqat inti oġbok illi bil-reparazzjoni ta' ibnek Ġesu teħlisna tilliberana, timanċipana sabiex inkunu tiegħek u liet adottivi. Grazzi missier tal-li urejt din l-imħabba magħna, kelli mort sa l-estremità tal-każ illi tajtna l-eżes tiegħek l-aħjar li kellek lill-istess ibnek uniġenitu sabiex bih aħna ngħixu u fina u aħna fih. Għalhekk nitolbuk mulej biex kif aħna tajtna l-abilità illi nisimgħu l-leħen ta' dan ir-raj tajjeb, ir-raj li ta' ħajtu għan-naċ tiegħu, hekk ukoll mulej għatina illi nirrispondu sewwa għal sejħa tiegħu illum il-ġurnata, kif aħna mulej infittxu illi noġbuk fil-mixja tagħna minn ġurnata l-oħra. Dan tolbuh f'ġiebnek Sidna Ġesu. Amen. L-aħwa meta emminna fil-mulej Ġesu Kristu u onestament ħarisna lejh u iddependejna fuqu biex nirċievu l-maħfra, Alla għamilna u liet adottivi tiegħu. Minn edewwa sirna mhux biss ħbieb imma sirna wkoll u liet membri fil-familja ta' Alla. Familja li kull ma jmur qiegħda tikber, Alla qed isejjaħ nies anke minn pajjiżna stess biex ikunu jiffurmaw din il-familja fejn Ġesu ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Familja illi tixbaħ lill-Alla missierna. Meta nitkellmu dwar il-dussija issa inna mhux ħażin nittrattaw dan il-suġġett fondamentali għal kull wieħed waħda minna, il-dussija li aħna nkunu isseparati għal Alla, konsagrati għalih, iddedikati għalih minn ġurnata għall-oħra, li ngħixu għal Alla. Tajjeb għandna bżonn però illi nkunu nafu x'inhuma il-motivi ewlenin xi wassal biex jimbuttana biex ikollna aptit biex ikollna dik l-enerġija fina, biex ikollna dik il-qawwa fina li attwalment inkunu rridu illi nitqazzu għal Alla. Il-mulej fl-erf u fit-tieqa tiegħu forniena b'diversità ta' motivi. Illum se naraw xi wħud minnhom motivi biex ngħidlek dik l-imbuttatura li jkollna bżonn biex aħna nibdew nuru fina nfusna dusija reali u progressiva. Dusija li tidher u li kull ma jmur qiegħda tikber. Pietru jgħidilna li għandna nkomplu nikbru fit-tarif u fil-grazzja ta' Sidna Ġesu, illi nixxenqu dejjem għal aktar. Issa, l-ewwel motiv huwa proprjament dan. Aħna, kull Kristjan jemmen
illi Alla għażilna fi Kristu. Qabel il-pedament tad-dinja, immaġinaw issa, qabel ma kien jeżistu l-univers, qabel ma twelid, Alla kien diġà għażilna f'ibnu Ġesu ħalli nkunu qaddisin u bla difett qudiemu. U ngħid għalfejn kull Kristjan jemmina din għax qed nikkwota mill-Efesin kapitlu 1 vers 4. Aħna mhux talli aħna ma nirregomentawx mal-kelma tal-Alla, il-kelma tal-Alla hekk tajt, Alla għażilna mill-bidunet, mill-eternità sabiex nkunu qaddisin u bla difett qudiemu. Ġifieri lan, l-iskop għalfejn Alla għażilna biex noqogħdu niftaħru li Alla għażilna u lilek ma le, Alla għażilna biex nkunu qaddisin, biex iġibna nixbħu lill-Ibnu Ġesu inkredibilment. Ippredestinana, ġifieri minn qabel ma bdejna l-ewwel sekonda ta' ħajjitna f'ġufomna. Tajjeb, kien diġà ippredestinana u ħanaġi nikkwota mir-Rumani 8 biex nkunu konformati mal-immaġni ta' Ibnu, biex nkunu naqblu ma' xbija ta' Ibnu. Palma Ibnu huwa qaddis, huwa pur, huwa ġust, huwa mħabba, hekk ukoll uliedu kollha Alla iddetermina, Alla iffissa, Alla huwa deċiż illi nkunu nixbħu lill-Ibnu Ġesu. Meta nibda naqra dawn l-affarijiet, nilmaħ, ninnota, nirrealizza illi allura jaqbilli li jiena nitqaddes għalih għax Alla għalhekk ħatarni, għalhekk sejjaħli, għalhekk bat li xi ħadd biex isemmali l-Evanġelju u bl-Ispiritu Santu tiegħu ingħatat li l-abbiltà biex nemmen dak l-Evanġelju. L-iskop tal-grazzja tal-Alla murja lilna fl-Evanġelju hija proprjament din. Titu 2. Fejdilna li dik il-grazzja tħarriġna jew titrenjana sabiex niġħdu l-empjetà, ġifi kull ħaġa li hija ħażina u niġħdu l-passjonijiet mondani, ngħixu sensibbilment, ġustament u pjetożament fiż-żmien preżenti u biex ukoll Alla jippurifika għalih nnifsu poplu bħala possess tiegħu. Nies imħeġġa għall-opri tajba. Għal darb'oħra dan huwa l-iskop tal-Alla. Il-pjan tal-Alla huwa li aħna nkunu poplu bħala il-possess tiegħu. Mela il-poplu tal-Gran Brittanja, tajjeb, nistgħu ngħidu li hemm ir-reġina illi hija ħanidu hekk qiegħda issaltan fuq dak il-poplu. Alla għandu poplu meħud mill-ġnus u l-popli kollha tad-dinja, tajjeb, mhux biss minn fost il-lut, biex dak il-poplu ikun il-possess tiegħu, imħeġġeġ għall-opri tajba. Alla kapaċi jiġifieri jagħtina dak l-entużjażmu fina biex iva illum aktar mill-bieraħ, għada aktar mill-lum nitħeġġu biex ngħixu għalih. Irridu noġbuh. Din hija il-respons, ir-reazzjoni xierqa għall-Evanġelju. Fl-Evanġelju naqraw dwar il-ħniniet tal-Alla. Alla kellu modrija minna. Seta baqa għaddej rana fil-ħmieċ u fil-arrokażijiet tagħna u baqa għaddej. U ma kien jonqos, ma kien ikun naqasna f'xejn u bebda mod. Imma Alla waqaf u qal eħx. U tagħna ħajja ġdida fi Kristu Ġesu. U allura issa irid illi mhux biss jaħfrinna imma wkoll inaddafna. Il-qdusija hija t-tindif tar-ruħ. Illi prattikament il-bniedem ikun ikkonsagrat għalih, isseparata għal Alla, u allura il-diċerija ta' moħħi minn sbieħ il-jum sa kemm nagħlaq għajnejn fl-għaxija, minn ġurnata għall-oħra jiena l-ambizzjoni tiegħi hija illi noġob il-Alla. Noġob inqas minn hekk mhuwiex aċċettabbli. Ġesu, infatti jgħidilna hawnhekk f'dan il-silta li qrajna, jekk tħobbuni intom se żommu il-kmandamenti tiegħi. Mela Alla ħabna, kif ħan nirrispondi? Mhux bl-imħabba. Bl-imħabba. L-imħabba tiġi mwieġba bl-imħabba. Għalhekk huwa sabiħ meta tara koppja jinħabbu flimkien. Raġel u mara, il-mara tirrispondi għall-imħabba tar-raġel. Dik hija l-isbaħ ħaġa. Alla ħabna u allura jien ħobbu kif? Billi inżomm il-kmandamenti tiegħu. Mhux biss meta jaqbilli, mhux biss meta huwa konvenjenti,
imma anke jekk iswieli. Pawlu għallimna li il-mira kostant, il-mira kontinwa tiegħu, u allura għandha tkun tagħna wkoll hija li aħna nkunu ambizzjużi ħalli nkunu noġbuh ferm. Sew qegħdin id-dar fil-ġisem jew barra mid-dar. Ġifi sew qegħdin hawnhekk jew aktar tard fil-ġenna aħna ambizzjużi biex noġbuh. Dan huwa il-motiv ċentrali, dan motiv l-aktar importanti. Spiss imtenni anke f'kuntesti differenti. Il-Vanġelu huwa ppreżentat lilna Alla x'għamel għan-nom tagħna, għall-vantaġġ tagħna, għall-barka tagħna. Ma frankajx l-istess ibnu imma taħalina l-koll biex miegħu jagħtina b'xejn weġ kollha. U allura la tagħna l-ibnu diġà berikna b'kull barka spiritwali finke ta' smawiet. ċaġa inkredibbli. Diġà aħna mberkin b'kull barka spiritwali, b'kull riżors biex aħna jirnexxiela noġbuh. U allura Pawlu mbagħad jgħidilna wara li spjegana l-Evanġelu fit-tul fl-Ittra Rumani l-ewwel 11 kapitlu, imbagħad jgħidilna allura jiena neżortakom l-aħwa nħeġġiġkom fġieħ il-modri jittalla ħalli tippreżentaw l-itzma tagħkom bħala sakrifiċċju ħaj. Sakrifiċċju qaddis u li joġob il-Alla li huwa l-qima spiritwali tagħkom. Kif ħan nirrispondi għal din l-imħabba tal-Alla? Billi jiena inqimu bil-azzjonijiet tiegħi, bil-ħsibijiet tiegħi, bid-diskors tiegħi minn ġurnata għall-oħra. Fatti jgħidilna biex ma nkunux aktar konformati ma' d-dinja. Qabel konna ninġarru mal-ħammiela ta' d-dinja, mal-kurrent ta' d-dinja, fit-triq il-wiesa li tagħti għat-telfin. Alla daħħalna fit-triq id-dejqa u allura m'għandniex għalfejn nibqgħu naħsbuha bil-mentalità ta' dari. Mentalità meta aħna konna għadna fis-sliem imma kien sliem mal-dewwa tal-Alla. Issa għandna sliem mal-Alla. U allura iva, irridu ħallsu prezz illi ħankunu mhux mifhuma minn nies l-oħra, ħankunu anke mibgħuda minnhom, opposti minnhom. Imma Pawlu jgħidilna tkunux ikkonformati ma' d-dinja, ma kunu trasformati bit-tiġdid ta' moħħkom. Ħalli tippruvaw x'inhi r-rieda tal-Alla dak li huwa tajjeb u aċċettabbli u perfett. Kull il-Kristjan huwa ambizzjuż, il-Kristjan irid l-aħjar għalih għax Alla huwa ġenerus u jagħtina appuntu dak kollu jagħtina biex tagħna l-Ispiritu Santu tiegħu jagħmel fi qlubna allura ta' bilħaq irridna illi viżibilment ngħaddu l-qudiem u nuru illi aħna l-ulied qaddisa tiegħu. Alla sar il-missier smewwiti tagħna fina inżeret ħanejdu hekk dik ix-xewqa illi nagħmlu kull ma jikmandana it-twajjeb missierna. Alla kull ma jikmandana qed jikmandaha l-ġid tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Ejja nafu għadi. Alla kull ma ikkmandana mhux biex joqtlulna l-gost tal-ħajja imma għax hekk jiswielna, hekk jiswielna. Pastor John MacArthur kiteb il-motivazzjoni l-iżjed qawwija għalejxin fidil u bidjenti mhijiex m'għandix tkun it-teddida ta' dixxilpina jew telf ta' premju. Dak ukoll jidħol in konsiderazzjoni mhux hekk. Iżda għandha tkun il-gratitudni fawwarija, il-gratitudni li dejjem qiegħda tfur minn ġo qalbna, gratitudni bla qiegħdu għal ħniniet meraviljużi tal-Alla. Kemm aħna affaxxinati, kemm aħna megħluba mill-ħniena tal-Alla murja magħna. Dik hija l-kwistjoni kollha. Jekk aħna ta' bilħaq narfu l-ħniena tal-Alla Alla seta warrabni, seta kundannani, imma minflok għamel l-oppost. U allura jiena irrid nitqaddes għalih. Anke meta nkonsidraw il-liġi tiegħu. Il-liġi tiegħu għandna diversi kmandamenti, liġijiet, statuti fl-iskrittura, ordnijiet. Ordnijiet minn Alla, Alla is-sovran, anke missier, ġenitur tal-art, u obbligat jekk iħobb l-uliedu li jikmandhom, illi jderriġihom, illi jgwidhom, mhux ħallihom jagħmlu li jridu jitlaqgħu mar-rajhom, le. Missier twajjeb jidderiġi u jikkmanda lill-uliedu u hekk jagħmel il-missier smewwiti tagħna. Tagħna liġi u dik il-liġi hija sewwa u ġusta. Kull Kristjan jaraf
anke kważi nies illi mhumiex Kristjani, meta tgħidilhom isma' x'inhu l-aħjar tikdeb jew tgħid il-verità. Tisraq jew tagħti il-karità. X'għad tkun it-tweġiba? Il-liġi tal-Alla hija tajba. Il-liġi tal-Alla hija tajba. U allura kull mifdi, kull min hu salvat joffri l-ubbidjenza tiegħu għax jirrealizza illi l-liġi divina, l-liġi li tagħna Alla hija sewwa, hija ġusta u jekk ta' bilħaq aħna imwielda mill-ġdid u allura Alla kiteb il-liġi tiegħu fi qlubna ma tagħmilx sempliċement fuq il-karti li naqrawhom u ninsewhom, imma kitibhom fi qlubna. Naqaxhom fuq it-tavli ta' qlubna. Allura hemmhekk il-Kristjan ġenwin jieħu pjaċir. Iva, jieħu pjaċir jagħmel ir-rieda tal-Alla. Alla għamel din l-opra meraviljuża illi flok qalb tal-ġebel tagħna qalb tal-laħam, qalb li tirrispondi għalih, qalb li tifhem, qalb li tixhed sinċerament bħalma qal l-Apostlu Pawlu fir-Rumani 7, il-liġi tal-Alla hija qaddisa u l-kmandament huwa qaddis u ġust u tajjeb. U aktar tard l-istess Pawlu jgħid u aħna ngħidu bħalu. Naqbel bil-ferħ mal-liġi tal-Alla fil-bniedem ġewwieni, naqbel, u żgur li naqbel mal-liġi tal-Alla. Il-fatt li jiena ma jirnexxilix noqdija perfettament u kontinwament, dik kwistjoni oħra. Imma naqbel mal-liġi tal-Alla. U il-bniedem ġust, il-bniedem salvat, ma jsib ebda sodisfazzjon fil-li jissieħeb mal-ħsiena. Il-ħsiena bil-makakkerja tagħhom, bil-ipokrizija tagħhom, vera niddejqu. Il-qalb tagħna tħabbat differenti. Kif qal f'Salm wieħed l-għaxqa tal-bniedem ġust hija fil-liġi tas-sit. Jew pjaċir biha. Jimmedita fuqha, ifittex li jagħmilha, ifittex jimmemorizza. L-għaxqa tiegħu fil-liġi tas-sit u fil-liġi tiegħu jirrifletti nar u lejl il-ħin kollu, mhux sempliċement eżerċizzju ta' minuta u jħammorru. Imma ssir il-ħajja tiegħu. David ukoll kiteb ngħid dwar it-tifħiriet tiegħek kollha ħalli fix-xtabi ta' bint Sion nifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. U di vera, aħna nifirħu fis-salvazzjoni tal-Alla, nifirħu wkoll fil-mħabba soda tiegħu, imma wkoll bħala irġiel u nisa, tfal għal qalb tal-Alla, aħna rridu nixdu wkoll. Jiena fraħt fit-triq tat-testimonjanz tiegħek daqs li kieku fir-rikkezzi kollha. Kemm hawn nies multimiljonari nsejħulhom vera u m'għandhomx kuntentizza. Realtà din. U Kristjan jista' ma jkollu xejn u jkun vera ferħan. Għaliex Salm 119 jiena fraħt fit-triq tat-testimonjanzi tiegħek. Daqs li kieku fir-rikkezzi kollha jiena nifraħ b'kelmtek bħal wieħed li jsib bottin kbir, isib xi sejba kbira. Meta kelli 7 snin sib dal-bott bil-muniti jiena u nisibt id-dinja. Aħseb wara, issa Alla tagħna kelmtu, il-kelma tal-ħajja. Pietru qallu Ġesu mhux ħadd min immorru, int għandek il-kliem tal-ħajja dejjem. Jekk kapaċi ngħiduha din, dik il-kelma totta għalina. Dik il-kelma rridu nlaħmuha fil-mixja tagħna. Bħalma qal David, jiena nitaxxa nagħmel ir-rida tiegħek u Alla tiegħi. Il-liġi tiegħek hija ġewwa qalbi. Arafa David, aħseb wara aħna. Aħseb wara aħna. Ħantikom motiv ieħor għala għandna nitqazzu. Il-fatt rament illi Alla huwa l-missier smewwieti tagħna. Ġa semmejnija però rridu nafsu fuqha din. Alla mhuwiex aktar sempliċement l-imħallef tagħna. Alla huwa l-imħallef ta' kulħadd. Kristjanu mhumiex huwa l-imħallef ta' kulħadd. Imma aktar minn hekk, Alla huwa l-missier benin, il-missier benefiċjenti tagħna. Il-missier illi irid jaffettwa fuq fina il-taqdis għall-unur u l-glorja tiegħu. Tafu intom il-dnub jaqtana bil-komunjoni ma' Alla.
jintroduċu da tfixkil, dal-ingombru illi anke fil-kuxjenza tagħna nħossuna li imbedin minn Alla. Il-Kristjan xirid illi jimxi fil-qrib ma' Alla, li jimxi fil-qrib. Alla li huwa missierna li iħobbna. F'Iżajja Alla jafżana ara id is-sit mhix daqshekk qasira li ma tistax issalva lanqas widintu hekk tqila li ma tistax tisma'. Imma l-ħażen tagħkom għamel separazzjoni bejnkom u bejn Alla tagħkom. U dnubietkom ħbewlu wiċċu minnkom hekk biex ma jismax. Għax idejkom huma mnizzin bid-demm u subgħajkom bl-inikwità, xoftejkom tkellmu l-falsità li sikom igedwet il-għawġ. Doma nies kienu nies illi jiftaħru li Alla u Alla tagħhom għax huma ulied Abraham, però fil-fatt ma kinux. Minħabba il-kompromessi kontinju tagħhom mad-dnub. Le, jekk aħna rridu nimxu f'intimità mas-Salvatur li ħabna bħalma qalilna jekk tħobbuni se tħarsu il-kmandamenti tiegħi. Ħobbuh mhux billi noqogħdu nagħmlu posts fuq il-Facebook li hemm posthom ukoll tifhmunix ħażin. U mhuwiex ebda ħaġa oħra il-prova, l-evidenza tal-mħabba tagħna hija jekk aħniex inħarsu il-kmandamenti ta' Sidna li tawomna għall-unur tiegħu u għall-ġid tagħna. Min għandu l-kmandamenti tiegħi u jżommhom daku li jħobbni. Ġesu qed jgħidilna kif tista' tinduna? Kif tista' tinduna intix qiegħed tirreaġixxi sewwa għall-Vanġelu? Min għandu l-kmandamenti tiegħi u jżommhom daku li jħobbni. Min iħobbni se jinħabb missieri u jien ukoll se nħobbu u se nimmanifestalu li l-nifsi. Toħsok illi minn ġurnata l-oħra għalkemm inti tissejjaħ Kristjan illi Alla huwa pjuttost distakkat minnek, pjuttost imbiet minnek, bħalli kieku tafu biss fuq il-karti. Ġesu jgħidlek tħobbuni jien inħobbkom, ġifieri fil-versens tal-kelma isir il-ħabib tagħna li jimxi magħna u jimmanifestalna li hu nnifsu, jurina li hu nnifsu. Nibdew bħalli kieku inħossu l-preżenza tiegħu magħna kontinwament. Xi privileġġ li lin mill-fema umana huwa dan li nesperjenzjaw l-imħabba divina, l-imħabba tal-approvazzjoni tal-Alla fina. Ġesu difatti jkompli jgħid jekk xi ħadd iħobbni se jżomm kelmti. U missieri se jħobbu u se niġu għandu u nagħmlu l-amara tagħna miegħu. Bħalli kieku Alla jkun jammar magħna, kull fejn inkunu Alla jkun jammar magħna. Darba Ġakob meta kien qiegħed jemigra, kien sejr anzjuh u raqat imħadda kellu biċċa blata u kellu dil-ħolma u mal-istembaħ qal tassew dinja x-xadba tal-ġenna. Kien f'deżert waħdu u irrealizza illi fejn kien fil-preżenza tal-Alla. Alla kapaċi illi jelevalna l-esperjenza tagħna, ikabbara, jollija hekk li aħna ta' bilħaq ingawdu l-imħabba tal-Alla minn ġurnata l-oħra. Il-Kristjan jekk huwa għaqli ċertament irid li tbissima tal-Alla tkun fuq verewla. Li nkun nafu li qed noġbu lil Alla, qed noġbu. Qed nagħmel l-isforz tiegħi bil-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex attwalment noġob lill-Alla. Fi kliem ieħor, aktar minn kollox, il-Kristjan irid igawdi xirka komunjoni mal-ħalliq tiegħu. Il-ħalliq li oġbu jintroduċina fil-familja tal-grazzja tiegħu. Tant nafu li mingħajr dusija ma nistgħu ngawdu ebda ħbiberja mal-Alla. X'Alla huwa qaddis fih Alla huwa dawl u fih m'hemmx dlam xejn affattu. Xejn affattu. Jekk ngħidu li għandna xirka miegħu frattant nimxu fid-dlam nikdbu u maħniex nipprattikaw il-verità. Imma jekk nimxu fid-dawl
bħalma huwa nnifsu fid-dawl, għandna xirka ma' xulxin u d-demm ta' Ġesu Kristu ibnu isaffina jew jippurifikana minn kull dnub. Id-dnub mhux mistqar jaqta' kull komunikazzjoni mal-Alla missiera, sew huwa żgħir jew kbir, id-dnub iġib il-mewt. Irridu nistqarruh immedjatament. Indunajt li żbaljajt, dnibt, għamil xi ħażen, traskurajt xi doveri. Tuli Alla jilqak. Alla jtik merba. Stqar, ammetti il-ħażin tiegħek. Ġeddet ix-xirka tiegħek miegħu. U din għandha tkun il-vija tagħna minn ġurnata l-oħra. Il-Kristjani huma malma sabiex immantnu kuxjenza tajba. Immantnuha ġifieri nżommuha tajba u tibqa' tajba sabiex waqt li jitkellmu kontrikom jgħidilna Pietru, dawk li jgħajru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu jitrexxu. Ikollhom ix jistu, għax aħjar jekk Alla iritek li tbatu għax tagħmlu tajjeb aktarx milli għax tagħmlu l-ħażen. U iva, anke meta nagħmlu tajjeb. Fuq il-post tax-xogħol kulħadd miftiem biex issa nikdbula lill-prinċipal, nikdbula x'in tiġi. Ngħidula, u int waħdek illi ma taqbilx, vera, wala ħadbati għax qed tagħmel is-sewwa. Dal-affarijiet jiġru kontinwament għal Kristjani illi jissugraw ikunu weħidhom. U aħna imsejħa biex ngħixu weħidna. U nagħmluha għax Alla huwa magħna. U Alla huwa l-għajnuna tagħna u mhux ħajħallina neqsin x'vera. Il-predikatur famuż George Whitefield tas-seklu 18 darba qal hekk ara, d-dmir kbir u importanti imqiegħed fuq spallet kull Kristjan huwa li jassess kontra kull apparenza ta' ħażen, anke jekk inti tidher jew ħadd ieħor jinterpreta li tagħmel ħażen, tagħmilx. Joqgħod b'sebgħinejn kontra l-ewwel tqanqiliet fil-qalb għad-deni u jżomm gwardja fuq l-azzjonijiet tiegħu li ma jmux ikunu ħsiena jew imqar jidhru ħsiena. Hemm motiv ieħor għala għandna nitqazzu għal Alla. X'imbuttana biex nitqazzu għal Alla? Ix-xewqa illi nkunu reċipjent nadif biex Alla jużana. Alla la għandu bżonn anġeli, waqqas għandu bżonn bnedmin. Imma Alla jogħġbu illi juża lilna. Jikkondixxendi biex juża lilna li fl-aħħar mill-aħħar m'ħana xejn li f'trapp u rmiet. Issa, trid tkun reċipjent għal użu onorabbli jew disonorabbli għal Alla. Pawlu eġib din it-tixbiħa fejn jgħid lill-kollega tiegħu Timotju jgħidlu f'dar kbira mhux biss reċipjenti debin u fid-diena, imma wkoll tal-injam u taċ-ċaqquf. Vera? Għall-inqas f'dar ta' żmienu. Kien hemm dawn il-vażuni sbieħ vera tad-deb u mżejnin biex tiddekora bihom, il-proprjetà tad-dar kienu jkunu kburi bihom, jew ukoll kienu kien hemm reċipjenti oħrajn għad-diżonur. Xi barmil biex tarmi żibel fih, xi poti. Vera jew le? Reċipjenti ta' kull xorta. X'tip ta' reċipjenti tkun ti fid-dar tal-Alla? Hemm reċipjenti għall-unur, oħrajn għad-diżunur, mela jekk xi ħadd jippurifika lil nifsu minn dawn tal-aħħar, ġifier minn dawk tad-diżunur, ikun reċipjent għal użu onorabbli, imqaddes, utli għal mulej u preparat għal kull opra tajba. Il-mistoqsija hija tiġi waħedha, trid tkun utli għal mulej? Trid il-privileġġ kbir illi Alla jinqeda bik. Alla jinqeda bik biex tagħti kelma ta' komfort il dak, biex twieżen lill-oħra, biex tgħin fil-gwaj tiegħu lill-ieħor, reċipjent jew strument fidej Alla biex jużana. Basta nkunu notfa. Alla jħobb juża reċipjenti notfa. Anke mara tad-dar, vera, jekk tagħmel torta,
id-dex irid ikun nadif, ma tistax tħallih maħmuġ minn fornata għall-oħra. Aħseb wara Alla l-qaddis. Alla jinqeda b'reċipjenti notfa. Għalhekk Pawlu lill-istess Timotju mbagħad immedjatament wara jgħidu għalhekk aħrab il-passjoni taż-żogħżija u segwi l-ġustizzja, il-fidi, l-imħabba u sliem ma' dawk li jinvokaw l-sit minn qalb pur. Pawlu qed jistruwixxi qed jgħallimna biex iva naħarbu il-passjonijiet midimba, infittxu l-virtujiet li jogħġbu lil Alla weħedna le ma' dawk li jinvokaw l-sit minn qalb pura, mal-Knisja. Għal-importanti nkunu il-koll flimkien biex nagħmlu l-qalb il-xulxin f'din l-sfida li għandna qudiemna. Nsemmilkom bil-ġri żewġ motivi oħra u nikkonkludu. Żewġ motivi oħra. Għala għandna nitqazzu għal Alla biex nefitaw id-disciplina tal-Alla. Alla huwa missier li tant ħobna li jekk niżvijaw jew niżolqu u nerġgħu niżolqu mingħajr indiema, Alla jurina s-sawt. B'xi mod jew ieħor iġibilna ċirkostanzi f'ħajjitna biex iġielna nirrealizzaw illi aħna ħriġna barra mit-triq. Jiena ftakar trabbejt ġo familja 6 aħwa u missier u għom illi verament u ġenwinament kien jħobbuna u kien jgħixu għalina. U meta konna nagħmlu xi imqarberija jew xi kontrarju, ma kettajt tagħmlux kontrarju, tagħmlux kontrarju. Kollox imur sewwa. L-iżjed ħaġa li kienet tweġġa' qalbi tat-tifel ġkejka li kont. Meta missieri kien jinża ċinturin u jdewwaqulna. Għax kont naf missieri jħobbni. Missieri joħroġ filgħodu għax-xogħol. Jara kif jagħmel biex jipprovdi lill-familja minn kollox kien jagħmel. Imma mbagħad dik l-azzjoni tiegħu taċ-ċintorin kienet weġġani. Mhux iċ-ċintorin fuq l-aħmita, fuq patatti. Le. Illi missier qed jurini illi l-imġiba tiegħi ma taqbilx mal-istandard tiegħu. Ma taqbilx. U l-istess ħaġa jagħmel Alla. Alla jiddixxiplinana għal ġid tagħna. Imma mhux aħjar nevitawha dik il-tiswita. Għalfejn għandek toqgħod tissawad? Għalfejn? Imxi fi triq id-dejqa. Onoraħ Alla. U flok ma jdewqek is-sawt tad-disciplina tiegħu u meta jdewqek is-sawt jagħmel hekk għax ħobbok. Ġesu stess jgħid il-dawk illi nħobbhom jiena niddixxiplinhom. Għalhekk issejħa għall-indiema. M'għandux għalfejn illi Alla ħarbtilna ħajdu hekk ħajjitna biex iġibna f'sensina. M'għandux għalfejn nagħmlu bħal Liber ħali illi nonfqu il-riżorsi ta' missierna u mbagħad nispiċċaw tant fil-faqar li qegħdin nieħdu ħsieb il-ħnieża u nixtiequ li nieklu mill-ġandar tal-ħnieża. M'għandux għalfejn naqgħu f'dak l-istat. Imma li nkomplu fit-dar tal-missier mill-qwejn minnu bit-bissima tiegħu fuqna. Għalhekk Pawlu jgħidilna hekk aħna ġġudikana lil nfusna kif suppost, ma nkunux iġġudikati. Iġġudika lek innifsek. Barri d-dnub, keċċi d-dnub, oqtol id-dnub. U Alla jonorak. Alla jonorak. Meta nkunu ġġudikati mis-sit, aħna dixxiplinati sabiex ma nkunux ikkundannati mad-dinja. Ġifieri Alla jindaħlilna biex ngħidu hekk bis-sawt tiegħu qed jagħmel hekk biex iżomna. Bħalma missieri kjurina ċ-ċinturin għax riedna u liet illi ma nħamrulux wiċċu man-nies. U liet bil-għaqal. U liet li nagħmlu ġieħ l-ismu. Meta ftakru li qegħdin inservu missier smewieti mhuwiex sit barrani, m'aħniex qed inservu li xi ħadd barrani li ma nafux huwa missierna. Aktar u aktar jridu noqogħdu attenti. Pietru jgħidilna la darba tinvokaw bħala missier il-dak li imparzjalment jiġġudika skont l-emil ta' kull wieħed, ġibu rwieħkom fil-biża'. F'biża' reverenti matul iż-żmien tas-soġġorn tagħkom f'art stranġiera. Hawnhekk qegħdin fi-gwerra, f'dinja illi ma tridux il-Alla,
Alla jħobb id-dinja u d-dinja ma tridux. U allura qegħdin nħossuna f'art stranġiera. Din mhix artna. Qegħdin nistennew belt li għad tiġi li l-arkitett u l-bennej tagħha u Alla nnifsu. U allura sakemm qegħdin hawnhekk kemm fatlilna? 30, 50, 80 sena oħra, għal min jgħix ħafna, għatefem. Fid-dawl tal-eternità dik hija tikka waħda. Maħniex kapaċi nsapportu, maħniex kapaċi li nkunu qalbina biex ta' bilħaq nweġħu u nonoraw l-Alla tagħna. L-aħħar motiv għala għandi nkun imqaddes għal mulej sabiex il-talb tiegħi ikun onorat. Jiena perswas li ħafna Kristjani neqsin jew xotti ħafna mit-talb għax qegħdin jgħixu f'kompromess mad-dnub. Id-dnub qed jaħmluh, qed iħallulu rokna fil-ħajja tagħhom u qegħdin jinnamraw miegħu. U allura jekk qed tagħmel hekk, x'ħajra ħajkollok biex tkellem lis-Sultan ta' Sladen li huwa missierek, mhux ħajkollok ħajra. Ma ħajkollok ebda bdiet ta' hekk. U allura jekk aħna nimxu fil-qdusija quddiem Alla, it-talb tagħna iva, it-talb tagħna ikun onorat, Alla jisma' it-talb tagħna. Għall-Kristjan it-talb huwa vitali, ma jrid jitlef il-kuntatt ma' Alla missieru u frattant l-effettività tal-għajta, tal-appell tagħna lil Alla tiddependi x'tip ta' mixja mexxin fija minn ġurnata l-oħra. X'tip ta' mixja? Hija mixja ta' kwalità jew mixja fqira, mixja inferjuri, mixja li kważi laqqas tagħmel differenza intix Kristjan jew le. Jiġifieri min kif iġġib ruħek minn ġimgħa l-oħra. In-nies jarfu li inti distintivament differenti ma' ħadd ieħor. Ġwan ngħidilna maħbubin, jekk qalbna ma tikkundannanix għandna konfidenza quddiem Alla. U nirċievu minn għandu kull ma nissupplikaw jew kull ma nitolbu għax inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu l-ħwejjeġ li jogħġbuh. Jiena ngħid li il-mixja tagħna hija prattikament avventura fejn aħna għandna l-ikbar opportunità u għandna r-riżorsi kollha sabiex il-Alla ħallieq u salvatur tagħna, mhux biss ħallieq imma wkoll salvatur tagħna. Noġbuh. Huwa d-dritt tiegħu huwa wkoll il-privileġġ tagħna. Ħa ma noqsux l-aħwa. Il-kol kemm aħna kbar u żgħar, ħa ma noqsux sabiex l-Alla tagħna ta' bilħaq nitalmu progressivament inħobbuh b'qalbna kollha, b'ruħna kollha, bil-qawwa kollha tagħna u bil-moħħ kollu tagħna. Amen.